Bl-aħħar attakk fil-Libja minn estremisti Musulmani fuq siti tal-Knisja Kattolika seħħ fuq dik immexxija mill-Kopti Eġizzjani f'Bengazi, ftit il-bogħod mill-Knisja tal-Immakulata Kunċizzjoni li joħsib l-Isqof Malti Monsinjur Silvestru Magro, reliġjużi Maltin fil-Libja din ikunu prudenti ħafna f'ħidmiethom quddiem sitwazzjoni infisra imwera. Noqogħdu prudenti aħna ma nagħmlux ċelebrazzjonijiet fit-tard. Qed tifhem meta jkun diffiċli biex imbagħad in-nies isibu taksi biex imorru lura d-dar, tifhem? ċertu prekawzjonijiet ta' prudenza neħduhom. Allura pereżempju ċ-ċelebrazzjoni kollha tagħna jkunu kmieni. Dan wera l kulħadd ħanejtek, fis-sens aħjar tkun prudenti. Tifhem ma rridux noħolqu movimenti ta' nies b'ċertu ħinijiet. ċertu sigurtà iva, pereżempju Bengazi, tripli le, għax tripli forsi sitwazzjoni xi ftit differenti, però Bengazi aħna dejjem pulizija li jorqod hemmhekk. Ġifi 24 hours qegħdin pulizija magħna just in case, ma tafx int Bengazi xi ftit aktar volatile għal diversi raġunijiet. Ġifieri. Fis-sens, Bengazi huwa l-post fejn bdiet l-aħħar rivoluzzjoni għatem ħafna milizji qawwijin. Patri Marċell fisser li għalkemm il-poplu Libjan mod ġenerali u tolleranti u mhux estremista fir-reliġjon li jħaddam bħalissa mewġa ta' fundamentalisti li qed tolqot mhux biss lil-Libja iżda l-pajjiżi kollha tal-Afrika ta' fuq. Bħalissa fin-Nord Afrika sfortunatament hemm anki mewġa ftit ta' fundamentaliżmu. Qed tifhem hemm diversi ħansejħulhom hekk gruppi jew setet Musulmani bħal huma s-Salafiti illi huma rigorużi ħafna anke magħhom stess mal-Musulmani stess ħuthom. Allura ifhimni mhix dejjem ħarsu lejn il-preżenza nisranija b'mod pożittiv. Minn Diċembru li għadda sal-aħħar ġimgħat kienu rapportati diversi każi ta' vjolenza imwettqa minn milizji Iżlamiċi l-aktar fl-inħawi taċ-Ċirenajka, minn inċidenti serji b'attakki fuq knejjes u fuq membri tal-kleru għall-arrest ta' ċittadini barranin li kienu suspettati li qed jagħmlu xogħol missjonarju biex jikkonvertu nies mill-Islam għar-reliġjon Kattolika. Nitkellem mill-Knisja Kattolika. Jafu li aħna qegħdin hemmhekk mhux biex nikkonvertu xi ħadd, dik hija tabu, dik hija red line biex ngħidu hekk, ġifieri hemm liġi kontra l-proselitiżmu u aħna konxi qed tifhemu konvinti li maħniex qegħdin hemmhekk biex nikkonvertu, ngħinu l-ħaddiema barranin u aħna preżenza nisranija. Mal-waqgħa ta' reġim ta' Gaddafi fl-2011, ċerti nħawi fil-Libja saru l-qalba l gruppi radikali u milizzi Iżlamiċi ġejjin mill-Vant Nofsani u pajjiżi oħra mill-Afrika ta' fuq. Il-wiċċ tal-Knisja anke aħna ngħidu bejnietna hemmhekk. Il-wiċċ tal-Knisja tinbidel fil-Libja fis-sens, ħa nispjegalek. Qabel, pereżempju, speċjalment fis-snin 70 u 80 u anke 90, qed tifhem kien hemm insistenza mill-Gvern Libjan li jkun hemm istorijiet f'diversi sptarijiet u fil-fatt sa xarejn ilu in-naħa ta' Bengazi pereżempju kien hemm istorijiet El-Merx, Bejda, Derna, Tobruk, tifhem? Dan kollu spiċċa dan l-aħħar. Ġifieri ma għadx hemm istorijiet jaħdmu fl-isptarijiet. Għaliex? Il għaliex vokazzjonijiet ma kellhomx biżejjed u s-sitwazzjoni ma tantx kienet feliċi. Tifhem kien diffiċli ħafna għalihom. Bħala grupp ta' nisa illi jaħdmu f'soċjetà patriarkali, tifhem din l-influenza ftit tal-fundamentalisti. Allura ddeċidew li jitilqu. Il-Knisja fil-Libja hi Afro-Asjatika mifruxa fi Tripli u f'Bengazi bi reliġjużi jieħdu ħsieb l-amministrazzjoni tas-sagramenti u l-katakesi waqt li huma wkoll punt ta' referenza għall-Afrikani l-aktar minħabba bżonnijiet materjali u mediċi.